Fl-2024 il-Kaxxa ta' Malta kibret 650 miljun euro iktar f'income tax meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Fil-programm Insights fuq TVN Plus il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana spjega li 400 miljun minnhom inġabru fost oħrajn sistema ġdida li tuża l-intelligenza artifiċjali u li kapaċi tidentifika minn qabel persuni u negozji li jkunu se jevadu it-taxxa. Irrimarka li din il-ħidma hi parti mill-impenn tal-Gvern li jiġbor it-taxxi kollha li huma dovuti. Il-VAT l-lum bis-sistema il-ġdida li għanna, per eżempju, minn din is-sena bdejna illi... Dis-sena ġdida. Dis-sena, sena 2025. Illi dak li għandu x'jaqsam il-refund, mela allura hija kwistjoni fejn tgħin il-business, mhux inti lek fi żmien 3 xhur, 4 xhur, imma ħafna jirċevuh dak ix-xahar stess. Min ma jirċevihx għax sinjal li tkun għaddejja investigazzjoni probabbli fuq. Il-programm iddiskuta wkoll il-finanzi pubbliċi u hawnhekk ix-Shadow Minister tal-Finanzi Graham Bencini għalli minkejja l-ftaħir tal-Gvern id-dejn pubbliku u kważi ta' 11 biljun euro wara l-fehma li l-ġid ekonomiku mhux jitqassam mod ġust. Ġifieri dak li qed jiġri hawnhekk f'pajjiżna li hija d-differenza fil-inugwaljanza ta' dħul finanzjar, ġifieri dawk in-nies li jaqalgħu l-iktar qed jibqgħu jaqalgħu iktar u dawk in-nies li jaqalgħu inqas qed jibqgħu jaqalgħu inqas. Il-Ministru Caruana ribatta u qal li l-pis tad-dejn hu inqas minn 50% tal-ġid ekonomiku. Il-qagħda fiskali tal-pajjiż hija waħda b'saħħitha, sostenibbli li qed tikkorreġi ruħha mingħajr il-ħtieġa tal-li naqtaw minn xi servizz li ndaħlu xi taxxi jew nżidu xi taxxi anzi. Kuntrarju għal dak li qed jiġri f'pajjiżi oħra Ewropej, is-sena l-oħra propju qed ingawdu minnha din is-sena għamilna l-ikbar tnaqqis fir-rata tat-tassazzjoni fuq l-inkam tal-individwi. Dwar ix-xiri potenzjali tal-Bank HSBC Malta, il-Ministru Caruana tenna l-pożizzjoni tiegħu li dan il-proċess għandu jibda u jingħalaq. Hawnhekk ikkonferma rapporti fil-medja li hemm banek barranin interessati li jixtru lill-Bank HSBC Malta.